Defibrillator huwa apparat żgħir li għandu potenzjal kbir għax jista' jisalva ħajja ta' bniedem. Għal dan il-għan ġew installati l-ewwel 6 minn 8 defibrillators f'diversi mkejjem madwar il-belt li saret l-ewwel lokalità f'Malta li toffri dan is-servizz mediku. Permezz ta' dan it-tagħmir żgħir, persuni li jbatu b'mart tal-qalb jew isibu ruħhom bejn ħajja u mewt se jkunu jistgħu jingħataw l-għajnuna mill-ewwel. F'każ li persuna jagħtiha attakk tal-qalb, titqabbad din il-magna li permezz ta' xokkijiet tista' tkun kruċjali biex issalva l-ħajja. Dan is-servizz ġie inawgurat mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn flimkien mas-Segretarju Parlamentari Deo De Battista. Il-Ministru Fearn qal li matul is-sena madwar 200 persuna jsofru attakk tal-qalb u li iktar minn terz tal-imwiet f'Malta huma kkawżati mill-istess kundizzjoni. Ħafna minn dawn il-każijiet jekk ma jintleħqux mal-ewwel iwasslu għall-imwiet sfortunatament. Inqas minn 10% ta' dawn il-pazjenti jisalvaw. Jekk ikun hemm dawn defibrillators u jintużaw fil-pront, is-survival rate tagħna għal kważi 80%. Dan l-apparat magħruf bħala AED huwa faċli biex jintuża għax għandu wkoll vuċi li tigwida lil min ikun qed jagħti l-ewwel għajnuna. Madankollu l-Ministru Fearn qal li se ssir kampanja dwar l-użu tagħhom u l-pjan hu li jkunu installati mal-pajjiż kollu. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista faħħar dan is-servizz u tenna li bekk issa l-Belt Valletta tista' tissejjaħ ukoll bħala Heart Friendly Capital. Id-defibrillators ġew installati fid-daħla tal-Belt f'Marsa Mxett quddiem il-bini tal-Parlament, fit-triq San Pawl ma' ġenb Kastilja, fit-triq ir-Repubblika quddiem il-Knisja ta' San Franġisk u fit-triq it-Teatru l-Qadim. L-aħħar żewġ defibrillaturi se jiġu installati fil-jiem li ġejjin fit-triq id-Dejqa u fit-triq Merkanti quddiem is-suq tal-Belt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.